Jien Sister Teresa, nsellimlek il-paċi tal-Mulej tkun dejjem miegħek u mal-familja tiegħek. Kif kont wiedkom hekk sa nispjegalkom għadna kif spiċċajna. Sejjaħtilkom ħbieb. Kien programm dan li kien live, kien forsi ftit twil imma kien sabiħ ferm. Konna minnih jiena u Romina, volontiera ila snin u għada f'Radio Marija u konna minnih flimkien. Kien hemm ħafna topics fejn Alla seta' jilqak, fejn Alla seta' jgħalmek, iwissik, iferħek, itik il-paċi. Kien hemm ħafna anki semmija li għalunna bil-problemi tagħhom, kien hemm ħafna tagħlim. Sabilla jnumna Talla, sa nibdew. Ħanibda skeda ġdida. U din id-darba din l-iskeda sa tkun fuq personaġġ importantissimu. Minu dal-personaġġ? Hija Omna Marija. U f'Radio Marija kif tafu jsir anki qari spiritwali. U dan jiena kont għamiltu bħala qari spiritwali, kont immur hemmhekk nirrekordjah, u kont rajt il-ktieb Marija Mara ta' żminijietna, miktub mill-Isqof Tonino Bello, Taljan, għandna ktieb maqlub bil-Malti. U dan Tonino Bello ma xtaqx li aħna inżommu biss lil Marija bħala l-Immakulata, Reġina tas-sema u tal-art, u b'dak li xirqilha u nifirħu. U kif insemmu fil-litanija kull meta ngħidu r-Rużarju. Ta' Kristu, tal-grazzja talla, li żjed safja, li żjed nadifa, tal-iben Talla. Irridu wkoll il-Marija inġibuha kif għexet bħala bniedma, bħalna Marija kienet. Dan il-programm ta' qari spiritwali sa jenna nkomplu niskopru min hi verament Omna Marija. Mara bla ebda pretenzjonijiet. Fuq ma siket titkellem biss fejn hemm bżonn Marija biex tagħmel il-ġid. Għajnejha jitbissmu Marija għax f'qalba hemm il-milja tal-ferħ. Tħobb lil kulħadd sa narawha, taqbes għal min għandu bżonn. Il-manjieri ta' Marija huma ħelwin, delikata, kemm jista' jkun, ma tafx titkabbar Marija. Fil-fatt, dan l-Isqof Tonino Bello għandi il-ktieb quddiem jaw xi titli jgħidilna Marija Mara tal-ħajja ta' kuljum, Marija Mara tal-istennija, Marija hija Mara fit-tqala, Marija hija Mara li tieħu pożizzjoni, Marija Mara tal-ħobs, kollha sa narawhom. Programm dan, 17 il-programm fuq din Omna Marija. Marija Mara qalbina u titli ħafna kru. Marija Mara ta' skied kif ġa semmejna. U sa nindunaw. Allura Alla x'sab f'Marija. Sab dak kollu li xtaq. U għażilha għalih biex jagħtiha lilna. Kemm sabiħ. Ikun żommu lil din Omna Marija bħala il-mudell ta' ħajjitna eżiż. U jiena nistiednek għax dawn il-programmi li ġejjin 17 il-programm wieħed wara l-ieħor jieħdu jisuma 25 minutes. Kun hemm is-signature tune,
in between gaps tkun qed titkanta l-Ave Marija. Issa tista' tieħdu kollu, tista' tieħu biċċa u l-għada tkomplih. Tista' tara xlaqtek f'Marija. Eġet għandna. Marija kienet dik il-mara li timxi ma' sħaba, tmur timla l-ilma. Tħaffef jisa jsir il-ħin, iġri, tara x'ta tilbes, ħatmur tiltaqa' mal-ġenituri biex tiġbor it-tifel mill-iskola. Mixja ma' sħaba, u sħaba kien minnhom xi ħadd qalla Marija taf li xarek qed jibjat, jommi veru, iż-żożija qed inħossha taħrab. Titkellem ma' Giuseppe, qed inħossok wisqajjien. Ejja strieħ, taħdimx mara normali. Kif kontin, kif intint u kif jien. U dal-programma l-ura nerġa' ngħidlek ta' u stedina għalik biex flimkien niskopru kif Marija nerġa' ngħid Alla sab da kollu li xtaq għażilha biex jagħtiha lili u lilek biex taħdem miegħu għal dawk li huma tiegħu. Tajjeb nitolbu hekk lil Marija Ommna. Kenna inżommuha bħala mudell tagħna f'ħajjitna biex issostinina. Ħanakkwistaw għandna bżonn ta' ħanakkwistaw fidi qawwija falla kif dejjem afdati. Suġġerilek ekku il-mulej qed jistiednek biex tisma' dawn il-programmi fuq Ommna Marija li hija ta' sosten spiritwali mill-aktar Ġesu għażilha għax sab dak kollu li xtaq nisimgħuha bil-mod naraw din Ommna x'tixtieq tallimna. Issa ferħanin raġina tas-sema u tal-art. Imma sa niflu magħha kif għexet ħajjitha fil-ħajja normali ta' kuljum. Qed ngħixuha jien u int. Konna lila, konna blata qawwija li tista' tgħinna naslu għand bina Ġesu. Sellimlek, lilek u lill-familja kollha tiegħek. Il-paċi tal-mulej tinżel fuqkom.